Il-Viċi Sindku tar-Rabat Matthew Katkuti rebaħ il-Premju Soċjetà Ġusta, onur li jingħata lil Katkuti għax minkejja d-diżabilità tiegħu huwa qara fidawwar din f'opportunità biex bl-inklinazzjonijiet tiegħu jaħdem u jagħti kontribut siewi lis-soċjetà. Emozjonat ħafna għaliex ili naħdem fis-settur għal dal-aħħar snin. Naħdem għaliex jien nemmen fl-inklużjoni. Inklużjoni li dil-kelma tqila kull ma hi xi ħaġa sempliċi. Illi bniedem ikun jista' jgħix ħajja indipendenti kif jixtiequ mingħajr limitazzjonijiet. Premji oħra kienu Premju Perseveranza li ntrebaħ mill-familja Sultana li tikkonsisti familja ta' żewġ ġenituri, Martin u Joanna Sultana, u wliedhom Ernest u Theo, li l-koll huma nieqsa mid-dawl imma xorta jirnexxilhom jgħixu ħajja indipendenti mingħajr assistenza ħlief għaż-żewġ klib gwida Albert u Holly. Dan il-premju ntrebaħ ukoll minn Robert Vella għal perseveranza tiegħu li jibqa' jgħix ħajja indipendenti u pożittiva minkejja d-diżabilità tiegħu. Kull persuna għandha l-valur tagħha, kull persuna hija importanti, kull persuna taf xi ħaġa li l-persuna taħdejha ma tafx. B'diżabilità mhix b'diżabilità kulħadd huwa l-istess. Fis-serata tal-bieraħ ukoll Bank of Valletta rebħu l-premju bħala l-iktar kumpanija li topera b'mod inklusiv. Il-bord tal-għażla mmexxi mill-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna irċieva 30 nominazzjoni. Il-koll bistejjer ta' persuni b'diżabilità li għalmuna kif il-ħajja rridu ngħixuha b'mod pożittiv u b'kuraġġ minkejja l-isfidi. Oliver Scicluna qal li kull nominazzjoni kellha storja valida ħafna ta' nies li għalmuna kif b'determinazzjoni tasal anki jekk is-soċjetà tipprova żommok lura minħabba d-diżabilità. Il-premjijiet ingħataw mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Anthony Giusdicelis li qal li l-Premju Soċjetà Ġusta jirrifletti l-ħidma ta' dan il-Gvern li kompli jaħdem biex il-persuni b'diżabilità jiġu aktar inklużi fis-soċjetà. Fakkar kif il-Gvern mhux bil-paroli imma bil-fatti jemmen fis-settur ta' diżabilità u joħlom li tiġi ġurnata fejn il-persuni b'diżabilità tant ikunu integrati li ma jkunx hemm bżonn iktar ta' segretarjat biex jimbotta għal kisba ta' drittijiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.